Mela, nilqakom għal dan il-video b'reazzjoni għal Grand Prix ta' Monte Carlo li għadu kemm ftit tal-ħinilu. Ehm, Kif forsi qed tindunaw jekk qed taħsbu li qed taraw Antonello bit bis-sima, sfortunatament dan mhuwiex il-każ u ser tkunu tafu għaliex wara li naraw naqra r-riżultati li kellna ġewwa Monte Carlo u li wkoll se nurrukom permezz ta' dawn il-grafiċi. Mela, jirbaħ Max Verstappen fuq Red Bull it-tieni madwar 27 sekonda wara Fernando Alonso fuq Aston Martin, it-tielet post insibu lil Esteban Ocon fuq Alpine. Imbagħad għandna tnejn tal-Mercedes b'Sir Lewis Hamilton jispiċċa raba' George Russell il-ħames, Charles Leclerc is-sitta fuq Ferrari, Pierre Gasly s-seba' fuq Alpine, Carlos Sainz it-tminja fuq Ferrari, it-tisa' u l-10 u mbagħad għandna tnejn tal-McLaren. Lando Norris jispiċċa qabel Oscar Piastri. Tal-veloċità t-tellieqa għamilha Sir Lewis Hamilton kif qegħdin taraw hemmhekk fin ta' minuta 15.650. U hawnhekk se tgħiduli ma nafx għalfejn għandek wiċċ laskri tunel, ġibtu l-punti. Iva ġibna l-punti. Vuol diri fejn tidħol il-McLaren l-istajna għamilnieh għaliex Lando spiċċa d-disa u Oscar spiċċa l-10. Imma l-avversari diretti tagħna għal ħames post tal-kampjonat tal-kostrutturi tal-li daħlu fil-punti tal-li ħadu podju. Għaliex Esteban Ocon illi biex nkunu ċari kristall ma seraq xejn, irnexxielu jitla fuq il-podju. Għadda stant id-disappunt min-naħa tiegħi huwa kemm xejn kbir għaliex ovvjament kif se naraw is il-qudiem l-Alpin għatawna. L-Alpin għatawna. Max Verstappen rebaħ it-tellieqa kif kont qed nistenna li ser jagħmel u qed ngħidha lilin minn trid niġara b'Sergio Perez matul it-tellieqa. Infatti ukoll qegħdin f'xandira dirett għaldaqstant min irid ukoll jgħid tiegħu fuq it-tellieqa jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa. Jiena inħobb insegwu ħafna dal-podcast F1 Nation u kulħadd kien blajta Aston Martin, Alonso, Leclerc. Biss xaġa ġo fija qalt li tittellaqa jirbaħ Verstappen. U il-trakka tatni raġun. Namet il-kolli naqtamu f'Alonso fitluq, iżda Verstappen irnexxielu jikkontrolla tajjeb u ħarab. Moment naħseb deċiżiv illi wkoll hemm biex Max jirbaħ it-tellieqa kien meta qablet ix-xita titqabel daħal Alonso jibdel it-tajers għall-ibsin u mbagħad ovvjament kellu jerġa' jidħol biex jagħmel l-intermedji filwaqt li l-strateġisti ta' Red Bull daħlu lil Verstappen fil-ħin opportun u permezz ta' dan ovvjament Max rebaħ it-tellieqa illi għenitu biex ukoll u jibta lil Sergio Perez għal ta' l-ewwel post tal-kampjonat u at this point naħseb li jistaw jaqbdu jtuħ it-tazza l-Verstappen għaliex la ma fallixaw ma nafx fejn se jfalli din is-sena. Il-pressjoni qiegħda kollha fuq Rosberg, anzi fuq Perez issa illi jirrispondi mill-ewwel il-ġimgħa dieħla fi Spanja u nittamaw li jkun hemm xi DNF għal Verstappen biex forsi il-kampjonat jinfetaħ. Ovvjament nieħu l-okkażjoni billi nifraħ lil fans ta' Red Bull u lil fans ta' Verstappen għal-rebħ ta' dina it-tellieqa. Meta ngħidu mbagħad Ocon spiċċa it-tielet. Ma seraq xejn huwa r-riżultat li s-supporters tal-Alpin għandhom għalfejn jifirħu bih u wkoll riżultat prestiġjuż għal xi tirbaħ podju ġewwa Monaco bħalma esperjenzajt kemm il-darba anki fil-sentejn ilu meta tittella Norris
tista' tqisu kważi rebħa. Jiġifieri huwa riżultat prestiġjuż ħafna proset il-lokor sawwu l-kappell għamel leb tajba s-sibt u llum ġabar il-frott. Alonso wkoll kellu riżultat tajjeb minkejja kollox fil-ħames podju f'sitt tiġrijiet, konsistenza illi żgur se tgħinu biex ikompli jtella l-punti u jżomm sod it-tielet post fil-klassifika tas-sewwieqa fuq hekk ukoll se nitkellmu żjed tard. Żewġ timijiet illi jagħmlu l-frejjeġ meta daħlu kien hemm ix-xita kienu iż-żewġ timijiet tas-soltu, il-Ferrari u l-McLaren. Il-Ferrari għamlu taffiġa sħiħa fil-fema tiegħi meta daħlu lil Leclerc u Sainz f'daqqa flottaw ċans wieħed il-ieħor u bekk iż-żewġ sewwieqa tilfu il-pożizzjonijiet, il-Kali spiċċa sitta u Sainz spiċċa 8, bilħaq ċali. Infakkrek li fil-ġnub tal-karozza tiegħek jeżistu l-mirja ta' biex speċjalment fil-kwalifiki toqgħod naqra attent. Għaliex swejtna flying lab il-bieraħ li switna l-punti skur illum, skur. Rigward tagħna bħas-soltu dumu ma ndaħlu s-sewwieqa, se bit ma nistgħu tal-bidu li jitfgħu lil Lando fuq il-medji u l-Oscar fuq l-ibsin, imma meta tmejna dak il-perjodu tax-xita s-soltu taffit indumu, eccetera, eccetera. Anzi ġitna tajba li rnexxinna naqbżu lil Tsunoda li kellu fi problemi fil-brejkijiet u ndaħlu żewġ karozzi fil-punti folderi fil-limitazzjonijiet u fil-diżastri illi għandna il-McLaren din is-sena li nqaslu nistgħu niġbru xi ħaġa pożittiva illi ġbidna 3 punti oħra. Ciao a Marco Mulek che ti sta seguendo, so che la reazione maltese, Marco ħabib tiegħi Italjan, ma un saluto comunque te lo mando. Eh, by the way, Marco għandu grupp huwa drummer ta' grupp li jinħeġġiġkom issegwu l-Atomic Flame li għandhom erba' diski tajbin minn ħobb il-mużika rock. Atomic Flame ħudu naqra nota u simgħu naqra il-tracks tagħhom għandhom erba' tracks tajbin. Issa jien li minix rocker voldiri oġbuni u għaldaqstant Marco, keep up the good work you are doing. Parentesi mużikali morru l-Formula 1, min gwadanja mill-frejjeġ tal-Ferrari kienu l-Mercedes illi ġkisfu 13-23 punt fundamentali għavolja Russell affiġa ftit ħin minnhom biex spiċċaw il-raba u l-ħames is-surwiċ ukoll kellu l-aktar leb veloċi tat-tellieqa. Tajjeb illi ngħidu. Rigward Sainz ukoll kellu kien involut f'inċident fuqhom fil-bidu tat-tellieqa biss naħseb illi Sainz kellu jieħu t-tort prova jelab karta u ma rnexxitlux lil-Sainz hemmhekk. Ir-riżultati l-oħra mbagħad Gasly ġob iżjed punti għall-Alpin biex tkompli tax-xaqa u aħna mbagħad ġibna il-punti. L-ikbar tellief fil-fitmin il-ġimgħa bla dubju kien Perez li spiċċa biss fis-16 pożizzjoni u ovvjament id-distak inqata minn ma Verstappen. Li narma il-klassifika tas-sewwieqa Max Verstappen l-ewwel 144 punt, l-ewwel postijiet naturalment. Għandek mbagħad il-Sergio Perez 105, Fernando Alonso 93, Lewis Hamilton 69, naraw naqgħad distak bejn Alonso u Perez l-ewwel u bejn Alonso u Hamilton kemm naqas u kiber rispettivament. U mbagħad hemm Russell b'50, Sainz 48, Leclerc 42 u Stroll 27. Hemm battalja wkoll tajba għal-ħames post tal-klassifika tas-sewwieqa li taf tkun interessanti moving forward.
Skur li l-klassifika tal-kostrutturi vera Red Bull ħarbu, imma naraw naqra xem bejn l-Aston Martin u l-Mercedes, il-miżerja ta' punt. U meta tqis illi l-Aston Martin għandhom tieni sewwi li illum reġa' ffiġa u fil-fema tiegħi nafu kemm huwa sewwi relattivament skars. U mbagħad għandek it-tnejn tal-Mercedes li jtellgħu il-punti b'mod konsistenti naħseb illi is-supporters tal-Aston Martin għandhom jibdew jinkwitaw meta qed jaraw il-Mercedes itellgħu il-punti ma ninsewx illi n-Mercs għandhom xi aġġornamenti ġejjin ukoll u dik taf iddawwar ir-rota sew fejn jidħol ukoll il-kampjonat tal- appuntu l-kampjonat ta' tieni post tal-kostrutturi. Ferrari design, Alpine 35 araw ma' għax differenza dak il-podju ta' kod, McLaren 17 ħass 8 Alfa 6 għall-inqas għatanna naqra vantaġġ fuq il-ħadd u fuq l-Alfa imma żgur illi rridu nittamaw illi ġibu nkomplu ntellaw il-punti mod konsistenti ħafna ħaġa li għandi naqad dubju fuqha meta l-karozza għandi minix 100% konvint li għandha karozza tajba biżżejjed biex nkunu konsistenti fil-punti l-lum ma rridux ninsew ukoll illi kien hemm Stroll u Perez, skużawni, iżjed lura għal daqstant ukoll forsi għalhekk il-McLaren irnexxilna nġibu l-punti apparti n-natura ta' trakka Monegasca. Issa, il-ġimgħa d-dieħla se mmorru Barcellona, fi Spanja, ovvjament il-Red Bull favoriti li jġibu dopjetta imma Alonso u Sainz se jagħmlu qudiem il-pubbliku tagħhom. Apparti wkoll tornamenti tal-Mercedes illi u tal-Ferrari li nisimgħu fuqhom ukoll naraw naqa l-Aston Martin se jirnexxielhom iġibu bħala aġġornamenti wkoll x'qed nimmaġina li ħafna timijiet se jġibu l-aġġornamenti tagħhom. Nispera illi min-naħa tiegħi il-McLaren għall-inqas ngħidu tagħna biex inkomplu naqru xi ħaġa mill-punti għalik huwa importanti illi saħħa għatawna l-Alpin niddefendu b'suċċess is-sitt post li mhux riżultat sodisfaċenti min-naħa tiegħi u min-naħa tas-supporters tal-McLaren ukoll żgur li mhux riżultat sodisfaċenti imma rridu nippruvaw niddefendu dak is-sitt post u ma nħallux il-ħass u l-Alfa jiġu iktar qrib tagħna. Mela, jiena lissa li kelli xi ngħid qedtu infakkarkom illi minn hawn ftit ieħor dan il-video ser ikun disponibbli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tidħlu hemm tinsewx tafsu subscribe u ħalli ma titilfux xejn il-kontenut illi qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor. Il-programmazzjoni li jmiss tal-kamra sportiva ser tkun għada u tlieta bil-recordings tal-programmi li jmiss mis-sensiela Mixzone għada Marco Klomba jidħlu jkellmuna fuq Juventus Milan, it-tlieta jkun imiss l-Ingliżi Claude u l-Kopajt biex jalqu l-istaġun tal-Premier League, Premier League li mbagħad se jingħalaq b'mod uffiċjali nhar il-ħamis li ġej fil-programm botta u risposta li se mmexxi jiena se jkun diversi mistednin u naraw naqa' hemmhekk mis-ser jiġri. Jiena mill-bqija nieqaf hawnhekk, grazzi lilkom li segwejtuna il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb u anke jekk forsi llum l-qatnija forza McLaren fit-tajjeb u fil-ħażin nibqgħu dejjem wara t-tim, anke forsi bħalissa qegħdin nerġgħu naraw it-tim tagħna niżel l-isfel fil-klassifika.